Mid Xavier Muscat, missier l-ex-Prim Ministru Mexxej Joseph Muscat, u li għal dawn l-aħħar sentejn kienet iġilet il-Marda tal-Kanċer. F'kitba fuq il-medji soċjali, Dr. Muscat għal kif fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu huma setax ikun ma' missieru, iżda dan kien hemm dawar minn ommu, Martu Michel u wliedu et solej. Joseph Muscat għal kif iħossu seren hekk kif missieru hu kienu fil ħamsin sena ta' qabel u l-aktar f'dawn is senteju u nofs li għaddew. Ħadem għall-familja u għallim ninos il-bżolija Lakbar valura liħti l-edukazzjoni. Kien fost l-aktar kritiċi ħoloxej fil-politika mod tajjeb għaxej rid aħjar. Jekk xi ħaġa tgħaddi mit-test tal-kritika tiegħu, kont naf se nkun tajjeb dr Muscat. Żied jgħid li għalmu li għandu jħobb u mhux u li jaħdem mixhem il-ġid u mhux id-deni. l Joseph Muscat ringrazja lil Dr. Nikriefalo li lħaddimha kollha tas-semok, li kienu maħhom fit-triq kollha, l eks Ministru Chriswen u l ministru ġewina Bela. B'dan tal-aħħar, għat ma tal min taħtajneħ bħala pazjent. Sadan il-tant, prim ministru u meċxej la burista Roberta Bella sella il memoria ta' Mr. Joseph Muscat per messa kidba fuq il soċjali, fejn saħa kif salvu u personu li kull meta kelmu la fiħraġa l-aktar ġentili u ta' valuri soħdi. Bat il-kondoljan tiegħu koll il-partit la Burġista li vistqarrija għali salvu Muscat jib bħala bnidem ġentili li kinnu hopp l-lajru, fejta kontribut għbili il-kultura u tradizjoniet maltin, partikolarment il-festa tradizzjonali kemm il-Prim Ministru kif ukoll il-Partit Laburista batu l-kondoljenzi lil Joseph u Michel Muscat, et Solej u lil Mart Salvu Grace. Ma’ħhom minn għaqdu bħar ta' kummenti ta' solidarieta' mal-familja Muscat, fostom bosta għaqdi tal-festi, inkluz ma' martannar.